Biex il-viżjoni ta' Villa Portelli tkun possibbli, hemm bżonn ixejru qatt ta' xogħlijiet. Dawn jinkludu xogħlijiet ta' restawr u manutenzjoni, xogħlijiet ta' strutturali, kif ukoll moddija ta' servizzi ġodda. Xogħlijiet li huma iktar sensittivi qed isiru mill-Mastri ta' Heritage Malta. Ix-xogħlijiet jinkludu restawr tal-faċċati kif ukoll restawr tal-ħitan interni, restawr tal-aperturi u l-persjani li hawn ħafna minnhom u għandhom rwol importanti fil-passive ventilation u lighting tal-binja nnifisha, kif ukoll modifikazzjonijiet interni. Aħna bħala Mastri Villa Portelli l-ewwel li ma minna bdejna nikxfu l-ħitan kien hemm lejer ta' żeba u sibna s-siment warah, u mbagħad bdejna l-proċess bil-wot. Bdejna nneħħu s-siment kollu minn mal-ħajt, pass pass, u bdejna nsibu trinek tad-dawl bħala ġebla ħsibna ġebla ħafna mikula fej kien hemm fili miftuħin minn barra li bdew jagħmlu ħsara jidħol l-ilma u beda jagħmel ħafna ħsara l-ġebla. Il-ġebla bdiet tittiekel għax kien hemm diversi ħitan li kien hemm layer bricks minn taħt. Kien hemm ħitan ukoll li sibna ħafna sement toħxon li biex neħħejnieh kellna noqogħdu ħafna attenti għax beda jagħmel ħafna ħsara l-ġebla. Meta kxifna l-ħitan l-ewwel li ma sibna ħafna ġebel mikul u bdejna para biex nippreparaw għar-restawr tal-ħitan. Bdejna billi l-ewwel ma minna neħħejna iż-żeba li kien hemm li saret riċentament fejn intużat iż-żeba tar-ramel. Wara dak bdejna wkoll innatfu ġebla il-residues li ħalli żeba warajha. Wara dal-proċess badna wkoll it-tneħħija tal-imsiemer u il-ħadid kollu li twaħħal matul iż-żmien fuq il-faċċata. Nagħmlu dan għax dawn jagħmlu meta jissaddu jagħmlu ħafna ħsara u jispiċċaw jaqsmu l-ġebel. Wara dan dorna wkoll għal ġebel li kien mikul. Tista' tgħid kellna żewġ tipi ta' ġebel, kien hemm dak li hu mikul totalment, allura kellna nbidluh. U kellna dak li huwa anqas mikul. Allura nkunu nistgħu nagħmlulu dak li nsejħu plastic repair. Mela, biex nitkellem fuq il-plastic repair huwa materjal abbażi ta' ġir fejn aħna napplikaw flares fuq il-parti li tkun mikula u lejer wara lejer nerġgħu intellaw biex inġibu l-istat oriġinali tal-ġebla, almenu l-volum. Meta l-ġebla tkun mikula jew miksura totalment, jew tkun ta' ħsara irreparabbli, allura hemm inkunu rridu bil-fors inbidluha. Il-fili nużaw ukoll materjal lime-based biex aħna kemm jista' jkun nħallu l-ġebla u l-faċċata tieħu l-arja, tieħu n-nifs u nipprovaw nsibu kuluri li huma jamalgamaw tajjeb mal-faċċata. Il-ħitan tas-sejjeħ ta' Villa Portelli li sar fejn kien hemm bżonn fejn kien mer ħafna l-ħajt inqala mill-bidu u rġajna tallajnieh mill-ġdid. U kien hemm ħajt minnhom kemm qiegħed biċ-ċangatura lajnija biex nużawha x'imkien ieħor u għamilnieh mill-ġdid mill-bidu. Fejn kien hemm ġebel mermer bdilnieh, restawrajnieh, neħħejna l-ħażin u għamilna t-tajjeb. L-użu tal-ħitan tas-sejjeħ u isir biex jilqa' l-ħamrija meta jkun raba mtarraġ jew għal-ken kienu jsiru u biex jifret ir-raba minn għalqa l-oħra. U tipi ta' ħitan skont il-post li jkun hemm ħafna tipi differenti, in-naħa tar-raba tħaddingli tal-gagazza. In-naħa tagħna qrendi jew hekk franka qawwi jintuża wkoll. U l-għodda li użajna fil-ħitan tas-sejjeħ kienet l-imtiera, l-lenets u affarijiet hekk. Jien naħseb da xogħol l-unika xogħol li baqa' jsir bil-għodda tal-idej l-antika.